Fil-Parlament, il-Ministru Ian Borch li kien responsabbli mir regolamenti l-ġodda dwar il-kostruzzjoni ħarab milli jwieġeb dwar min se jerfa' responsabbiltà politika għal mewt ta' Miriam Paċ li nqatlet fil-ħamrun taħt it-tifrik tad-dar tagħha stess. Meta wieġeb mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus, il-Ministru Ian Borch irrefera lill-Oppożizzjoni għal Kumitat Tekniku li kien appuntat mill-Prim Ministru. Borch qal biss li se jagħti l-kontribut tiegħu f'dal-Kumitat u ma qal assolutament xejn dwar ir-responsabbiltà politika. Dan minkejja li ġimgħa ilu, il-Ministru Edward Zammit Lewis ammetta li l-Gvern kien falla. Ħanaraw fejn fallejna. Falla l-Gvern, però falla wkoll il-plejers l-oħra. Il-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar fil-Parlament staqsa dwar il-fatt li ħadd mill-Gvern ma refa' responsabbiltà għal mewt ta' Miriam Paċ u dwar id-900 spezzjoni li l-Prim Ministru qal li saru fuq siti ta' kostruzzjoni. Il-Ministru Ian Borch qal li l-Gvern skontu aġixxa meta għadda avviż legali li fih prova jolqot l-aspetti kollha. Dwar l-ispezzjonijiet ma wieġeb xejn u qal li qed jistenna domanda bil-miktub. Il-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami fakkar lill Ministru Ian Borch li bir-regoli l-ġodda l-istess Ministru kien iddikjara li dawn se jassiguraw is-serħan il-moħħ. Il-Ministru Borch reġa' wieġeb li kulħadd kien qabel ma' dawk ir-regolamenti u qal li għandha titrawhem iktar kultura ta' responsabbiltà fil-pajjiż kollu.